L-establishment tal-Ewropa, l-aħna huma il-gwerra, attakki, tixwix, kruċjati. Diskors immirat biss biex il-partitarji jivvutawlu. Biex mill-ġdid tkunu miegħi! Dan hu l-lingwaġġ li spikka waqt l-attività laburista li saret f'Għawdex, attività politika li matula reġa' domina d-diskors negattiv min-naħa ta' Robert Abela, fejn spiċċar jirreferi għall-Unjoni Ewropea bħala l-establishment ta' Brussell. Kliem li huwa simili ferm għal dak li kien juża Alfred Sant fis-snin design u aktar riċenti anke Joseph Muscat. L-establishment ta' ġewwa Brussell. Jekk dawn jiġi fil-establishment ta' Brussell. Waqt li tkarrab mal-partitarji Ewċin biex jieħu l-vot tagħhom, Robert Abela qatta kważi diskors ħieħ jistaqsi domandi lin-nies li kellu qudiemu. Iżda ma għamel ebda apoloġija għal fatt li ħalla lil Ewċin mingħajr l-isptar ġdid li suppost ilu snin l-inbena. Kważi bla nifs Abela tkarrab biex skontu il-partitarji tal-Labor ma jħallux lil Partit Nazzjonalista iwaqqaf dak li qed jagħmelu. Imbagħad talab lil Laburisti jagħtuh is-saħħa. Anka l-kellim ta' qablu l-Ministru Galdes infexx fakkar il-Laburisti li Abela u l-mexxej tagħhom biex imbagħad qatt isemmi l-kruċjati għal darba darbtejn tlieta. Quddiem din il-kruċjata nwieġbu b'tiegħi, quddiem din il-kruċjata nwieġbu vot b'saħħtu quddiem din il-kruċjata. Nibqgħu kalmi. Intant minflok soluzzjonijiet ta' kif ir-reputazzjoni ta' pajjiżna fl-Ewropa se terġa' tieħu r-ruħ wara li spiċċat imtabna frott l-iskandli tal-gvern tiegħu Abela nfexxi attakka l-Partit Nazzjonalista u daw kollha li ma jaqblux mal-mod kif qed imexxi.